Il-Prim Ministru Robert Abela għadu qed jinsisti bl-attakk tiegħu fil-konfront tal-Maġistrat Gabriella Vella u l-inkjesta tal-Vitals. Dan kif it-tnejn filgħodu l-għada il-Gazzetta Malta Today pubblikat l-inkjesta fl-intir tagħha Net News staqsal il-mexxej tal-Labor għalfejn wara dan kollu qed jibqa' jiddefendi lil predeċessur tiegħu Joseph Muscat. Mill-qoħ miċ-ċabċib ta' ftit partitarji Robert Abela għażel illi jibqa' jattakka t-timeline tal-inkjesta u sostna illi mhux se joqgħod fuq spekulazzjonijiet. Dak li se jiġi deċiż fl-awli ta' warajna bil-provi jsir, mhux bil-konġetturi. L-inkjesta mhix spekulazzjoni, Prim Ministru. L-inkjesta mhix provi. L-inkjesta mhix provi. Mistoqsijek wara illi l-inkjesta ġiet ippubblikata ċandu fiduċja fid-deputat mexxej tal-Labor Chris Fearn u l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Cicluna, Robert Abela baqa' jiddefendihom. Għad għandek fiduċja f'Edward Cicluna Chris Fearn, Prim Ministru. Wara li ġiet ippubblikata l-inkjesta. Fi Chris Fearn u f'Edward Cicluna għandi fiduċja sħiħa. Ġifieri jekk qed jgħidu l-verità Edward Cicluna Chris Fearn x'għad qed jikdeb imma. Dan minkejja li fl-inkjesta jingħad li Chris Fearn għalkemm b'mod limitat kien involut fi trasferiment bejn Vitals u Stewart fil-waqt li kemm Fearn kif ukoll Cicluna allegatament għalqu għajnejhom. Minkejja li kienu konxi li ċertu taħdidiet kienu qed isiru minn wara darhom mill-kitchen cabinet ta' Joseph Muscat. Intant, mistoqsi minn Net News sabiex jappella għal kalma u għal darb'oħra jgħid lill partitarji tiegħu biex it-tlieta filgħodu ma jersqux quddiem il-qorti. Il-Prim Ministru Robert Abela ħarab għal kollox milli jwassal messaġġ ċar u dirett.